Chris Perugin, l-istrateġista ewlieni tal-kap nazzjonalista Bernard Grech u l-koordinatur tal-kampanja elettorali nazzjonalista, kompla bil-kawża li kien fetaħ huwa stess kontra l-istazzjonijiet tax-xandir Net u One. Fil-primawla tal-Qorti Ċivili dan ix-xahar Perugin reġa' der flimkien ma' Bettina Falzon u David Grech, assistiti mill-avukati tas-sit Lovin Malta għal kawża kostituzzjonali li kien fetaħ fil-bidu tas-sena. Perugin li llum qed jiġi rrapportat li qed jaqla ma' 70,000 euro mill-Partit Nazzjonalista, għamilha tiegħu il-kawża sabiex jagħlaq l-istazzjonijiet tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonalista li jista' jqallaw il-flus biex jagħti l-pariri lil Bernard Grech. Is-sit ta' Perugin kien saħansitra mexxa kampanja ta' ġbir ta' fondi biex jiġbor il-flus bilan li jsaħħaħ l-attakk tiegħu kontra ż-żewġ partiti politiċi li llum spiċċa jagħmel parti minn wieħed minnhom fir-rwol ċentrali u maniġerjali. F'Lulju li għadda meta ħabbar li minn Lovin Malta kien se jmur mal-Partit Nazzjonalista, Perugin kien qal ukoll li se jirtira l-isħma kollha li għandu fis-sit Lovin Malta. Madankollu ftit tal-jemilu it-Times velat li minkejja din id-dikjarazzjoni, Perugin kien għadu shareholder ta' sit li jgħid li hu indipendenti. Koinċidentalment ġimgħa wara din l-aħbar fuq il-Lovin Malta ħarġet storja kontra Times fejn ġie allegat li l-kumpanija li tippubblika l-gazzetta kienet qed tagħti ċifri mhux veritieri dwar in-numru ta' kopji ta' pubblikazzjonijiet. Fil-ġimgħat li għaddew il-Lovin Malta wkoll ħarġet rapport fuq Adrian Delia tal-lega li dan kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenech waqt id-dibattitu parlamentari meta ħareġ li Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Delia ċaħad din l-allegazzjoni fl-isfond ta' attakk minn nies tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fuqu u fetaħ libell kontra s-sit ta' Perugin.